Fil-każ tal-Fekruna ma sar xejn ħażin, jew hekk irid jemmen ix-Shadow Minister Jason Azzopardi dwar ftehim f'ħoġor kampanja elettorali li wassal għal telf ta' aktar minn miljun euro għal pajjiżna. Gvern nazzjonalista kien ispropja biċċa art fix-xemxija mingħand Raymond Villa, bit-partit ta' ħart fis-swieqi u oħra f'San Ġwan. Analiżi indipendenti ta' PricewaterhouseCoopers saret bħala parti minn investigazzjoni interna li talab il-Prim Ministru. L-art tal-Fekruna kienet stmata b'aktar minn 800,000 euro mill-valur tas-suq, fil-waqt li l-artijiet l-oħra flimkien kienu stmati b'aktar minn 200,000 euro inqas. Dan kollu jiqpa ġustifikat għal Jason Azzopardi. Skop pubbliku ikkonfermat ebda involviment tal-politiku. Ma sar xejn ħażin tal-Fekruna. X'jonqos staqsa Azzopardi bid-daħka meta preżentajnilu lista ta' ftehimiet dwar proprjetajiet li dwarhom il-poplu għadu qed jistenna tweġiba minn għandu. L-art tal-Fekruna, għandek il-gażin tal-pjem fraħal ġdid, għandek il-każ ta' dar il-pjetà, għandek il-garax ta' Ernestonna, għandek il-garax ta' Santa Lucija. Inti jiena ma narahiex ixu tad-daħk il-fatt li għandek dawk kollha. X'jonqos? X'jonqos inkunu nafu fi żmien li ġej.